Merħba għal programm ieħor Etimoloġija, l-aħħar wieħed għax-xahar ta' Marzu li tar ukoll. Għandna programm mimli daqs bajda. Fl-ewwel parti se nagħmlu vjaġġ lejn il-Medjuevu hekk kif l-ewwel espressjoni se nsibu l-etimoloġija tagħha fl-Isqalli u t-Taljan antike. Fit-tieni parti se nerġgħu nagħmlu referenza għall-element qarbi fin-Malti u nerġgħu nikkonfermaw kemm ħafna mill-idjomi ġew żviluppati minn affarijiet li għall-Maltin tal-imoddi kienu affarijiet komuni ħafna. Naddu minnu fih għall-ewwel kelma. F'ħafna mill-programmi li għaddew tkellimna dwar kliem li nużaw ta' spiss fit-taħdit tagħna imma li x'aktarx għalkemm nafu kif għandna nużawha kieku kellna nifqu nistaqsu lil nfusna x'inkunu qed ngħidu ma jkollniex idea minn fejn ġejja t-tifsira. Hawn jidħol il-programm Etimoloġija li qed jaqbad dan il-kliem u jitlaq fi vjaġġ biex jiskopri l-ġrajja wara l-kelma. Nafu xi tfisser? Tfisser xorta waħda jew l-istess. Fi kliem sempliċi nużawha biex ngħidu għajna fejn konna jew inkella biex infissru li ma jkunx hemm differenza bejn ħaġa u oħra. Pereżempju ma tkunx tista' tifhem xi ħaġa u tistaqsi lil xi ħadd biex jispjegalek. Wara li jagħmel sija jipprova jispjegalek bir-reqqa tibqa' ma tifhem xejn u tgħidlu għajna ċikku briku. Jew inkella tagħmel xi ħaġa li minn għalik biha se tmur aħjar bħal pereżempju tixtri xi mediċina xi kollok xi uġigħ u xorta waħda ma jgħaddilekx u tgħid inutli ċikku briku. Nafu fejn għandna nużawha imma żgur li ħadd ma jaf x'kienet tfisser oriġinarjament. Fil-fatt din hija kelma komposta jiġifieri imnisla minn żewġ kelmiet differenti li jfissru l-istess ħaġa, jiġifieri ħmar. ċikku fl-Isqalli qadim tfisser ħmar u l-istess briku ġieha mit-Taljan qadim u tfisser ħmar. Għalhekk meta ngħidu ċikku briku qisu qed ngħidu ħmar u ħmar, fis-sens ma hemmx differenza. Araw ftit kif il-Maltin ta' qabilna żviluppaw din l-espressjoni u anke jekk hija sempliċi turi mhux biss l-intelligenza tagħhom imma kemm kienu kapaċi jitħaltu mal-barranin. Dwar din il-kelma interessanti se nintaqgħu mal-Professur Charles Briffa li se jkun qiegħed jagħtina aktar dettalji u anke jispjega magħna kif din il-kelma tagħti wkoll ħiel ta' code switching qadim mill-Maltin għall-Isqalli u t-Taljan. Hija kelma komposta minn żewġ kelmiet. Right? L-ewwel nett ċikku briku jiġifieri kollox jibqa' kif inhu. U x'hekk, jiġifieri ma avvanzajt xejn, ma għamilt xejn tibdil. Irranġajna ma kollox ċikku briku baqa', kollox baqa' kif kien, jiġifieri fis-sens ma impruvjajna xejn. Kelma komposta minn fejn ġejja. Minn żewġ kelmiet, waħda mill-Isqalli u l-oħra mit-Taljan imma bil-mod għax l-Isqalli u t-Taljan iridu mmorru għal dawn il-lingwi qodma, jiġifieri rridu mmorru lejn il-Medjuevu. Għaliex ċikku fl-Isqalli tfisser ħmar. U briku ġejja mit-Taljan qadim brikku li wkoll tfisser ħmar. Allura meta l-Maltin illi kienu jieħdu sa hawnhekk aħna qegħdin meta ngħidu l-Maltin sewwa, kienu influenzati ħafna mill-Isqalli u mit-Taljan, okay? Dawna x'kienu jagħmlu? Kienu jħarsu jgħidu ċikku u briku mhux l-istess. Allura fil-ħsieb figurattiv tagħhom, fil-ħsieb anke metaforiku tagħhom, laqqaw iż-żewġ kelmiet li jfissru l-istess u jgħidu ħmar u ħmar, mhux l-istess laqwa li għandek ħmar. Għalhekk imbagħad aħna żviluppat ċikku briku li kollox jibqa' l-istess. U meta qed ngħid li hemm żewġ kelmiet dawn li jfissru l-istess, bħalma fl-Ingliż hemm donkey u s u x'hekk qed ifissru l-istess. Però il-każ tal-Malti juri illi kien hemm dak li llum insejħulu il-code switching. U x'hekk, għaliex? Għax il-Maltin kienu jaqilbu minn lingwa għall-oħra skont il-ħtieġa.
Issa, għaw interessanti għaliex, għax għaw kienu jieħdu mill-isqalli. Għax l-isqalli taf x'influenza kellu fuq il-Malti sewa, u kienu jieħdu mit-Taljan li wkoll kellu u għatandu l-influenza fuq il-Malti, niftehmu, u wara daqsxejn il-ħsieb. Imma jiena li jiskantani li kelma bħal ċikkubriku, alright, inħolqot minn nies illi huma, ċoħ illi kienu bla skola. Ħafna drabi għax l-idjomi hekk inħolqu għaliex. Għax il-Malti idiomatiku l-aktar li kienu jużaw dawk li kienu bla skola. Għaliex għax il-Maltin li kellhom l-iskola x'aktar li kienu se jitkellmu l-lingwa tas-sidien biex niftehmu. Ġifieri huma kienu jisimgħu forsi mis-sinjuri tagħhom ma' min kienu jitħaltu u kienu jgħidu ekku u ċikkubriku, kultant jgħidu xrikubriku. Ukoll. Imma illum ċikkubriku li qed tinkiteb kelma waħda. Però ngħidu wkoll hemm min ċerti affarijiet bħal dawn il-kliem komposti illum jibda jarhom li huma daqsxejn koroħ. Issa jiena qatt ma ngħid li hemm xi kelma kera għax il-kliem kollu għandu l-istorja tiegħu. Mill-isqalli u Taljan antik fit-tieni parti tal-programm se nerġgħu immorru aktar lura fi żmien u issa se nitkellmu dwar idjoma li biex nifhmu l-etimoloġija tagħha se jkollna nagħmlu referenza għall-Arbi li jibqa' l-qafas tal-lingwa tagħna. Il-kelma li se nitkellmu dwarha issa hija madmad li ħafna drabi nużawha fl-idjoma taħt il-madmad. Kulħadd jaf xi tfisser, tfisser meta xi ħadd jew xi ħaġa tkun maħkuma minn xi ħadd. Aħna l-Maltin pereżempju nużawha għaż-żmien meta konna kolonja jew inkella maħkuma, pereżempju taħt il-madmad tal-Ingliżi jew il-Franċiżi, anke jekk marbuta magħha hemm ukoll is-sens negattiv ta' toqol. Tista' tintuża wkoll biex tfisser problema li tkun qed ittaqqa' lil xi ħadd. Nisimgħuha wkoll fl-iskrittura, fil-knejjes, għax it-toqol tiegħi ħelu u l-madmad tiegħi ħafif, jgħid Ġesu lil dawk li kienu qed jisimgħuha. Imma dan il-madmad x'inhu? Illum nafu li tfisser toqol jew pis, imma intilef fis-sens oriġinali li misterjietna li ħarġu bl-idjoma żgur li kienu familjari miegħu. Il-madmad hija fil-fatt dik il-biċċa injama li biha żewġ bejjem ikunu marbuta biex meta jkunu qed jintużaw biex tinħarat xi jalqa jimxu flimkien b'mod parallel. Għalhekk ikunu taħt il-ħakma tagħha u ma jkunux jistgħu jaqtfu għal rashom jew jagħmlu dak li jridu. Dwar din l-idjoma se nkunu qed niltaqgħu mal-Professur Martin Zammit, espert tal-element Arbi fil-Malti li issa drajtuh bl-ispjegazzjonijiet dettaljati tiegħu f'dan il-programm. Il-madmad hija dik x'naqdu ngħidula. Għandi żewġ barrin irrid naħrat bihom u daw irridhom jimxu parilja konna ngħidu qabel, jimxu flimkien għax igwezzellaw u l-orselem se jkolli taħwida kbira. U mhux se naħdem tajjeb. Mela biex inżommhom flimkien biex jimxu parilja anke żujjemel ngħidu jimxu parilja jiġu tnejn xulxin, erba' tnejn quddiem tnejn wara, sitta. Daw b'xi mod trid tikkontrollhom. U l-barrin għall-inqas biex jikkontrollawhom kienu jagħmluhom. Dik issa tkun biċċa luħ tal-injam, injama li taqqad on wieħed ma' on l-ieħor. Ġifri tkun forma xi ħaġa hekk u on ta' barrija u jew ras u on u ras u on ta' barri hemm u din l-injamet iżommhom isom marbutin flimkien. Ovvjament dak huwa il-madmad, il-madad, xi kultant fl-Arbi tiġi anke madad. Madad fid-dialetti hemm anke madmad, fil-Marokkin teżisti madmad tfisser il-jowk. Mela aħna metaforikament konna taħt il-madmad, jiġifieri immaġnaw il-Maltin għandhom onhom marbutin b'dit tip ta' ma konniex jiġifieri ħielsa liberi. Dak il-madmad din il-ħaġa tal-injam, din
għodda li żżomm żewġ barrin flimkien, però miżmumin qishom taħt ir-rieda kontra r-rieda tagħhom. Ma kienu żgur kontenti taħt din il-injama u l-bidwi jew r-raħħalet jibbuttak minn wara tisuqhom minn wara. Ġifieri kienu immexxija kienu, allura tidħol l-idea ta' jasar, il-madmat, imma dak kull madmat, dik il-ħaġa tal-injam li kienet taqqad żewġ barrin jew annimali oħra u jżommuhom flimkien. Dik l-informazzjoni niġu fit-tmiem dan l-episodju tal-programm Etimoloġija. Nittama li qed issibu din l-informazzjoni interessanti u nistedinkom biex taqsmuha anke mal-ħbieb, il-qraba u t-tfal tagħkom biex kollha kemm aħna napprezzaw kemm rikka u sabiħa din il-lingwa li tagħmilna Maltin. Jiena se nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla b'episodju ieħor. Sa dakinhar, saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti titqanqat is-simpatija.